Issa xebbajtuna, bini fil-kampanja tkissir tal-Wirt Storiku, herba fiż-żoni urbani u anke fil-baħar, bini bla rażan kull imkien. Kien dan is-sentiment komuni li twassal minn bosta qdiet u akkademiċi li s-sibt fil-ħodu flimkien magħluf ta' persuni inġabru l-Belt Valletta fi protesta b'isem xebbajtuna. Pajjiż mhux qed isir ċimiterju ma sar ċimiterju. Ma jistax ikun li kull darba nibnu iktar bini biex ħalli narawhom jisfrundaw u joqtluna iktar minn nies tagħna. There are too many people ignoring the rules or ignoring permits and just building where they want to build. Hemm bżonn iżjed rażna u iżjed protezzjoni għall-ambjent naturali għax huwa mezz ta' well-being għal kulħadd. Għandna bżonn iktar spazji miftuħa, postijiet bin-natura fejn nistgħu inserħu naqra l-ilmenti tagħna mhux dejjem f'din il-ġen ta' ħajja ġirja. Jiena ġejt miksija bil-Konkos Ġodari, terrur kbir li ħassejna jien ir-raġel u wliedi. Edha ħabba dawk li mietu ġiġa ta' Sofija jina mis-swatar u ħabba Mirjam ukoll għax dawk sofrew jien ħassejt tikka minuta sekonda għax ġrejt Ġodari u għajna fuq xulxin bil-biża li ħassejna. Protesta li bdiet meħdejn Pjazza Tritoni u mxiet tul it-toroq tal-Belt Valletta fejn infolla waqfet quddiem il-Bini ta' Kastilja fajta waħda ta' xebbajtuna. Wara il-folla preżenti baqgħet miexa sa quddiem il-qorti fejn hemmhekk saru numru ta' diskorsi. Xebbajtuna! Xebbajtuna! Jacqueline Rotin, residenta ta' Witte Line, saħqet li għandu jkun hemm bidla fir-rotta distruttiva li qabad dal-pajjiż, bidla fl-amministrazzjoni tal-art pubblika, bidla fil-liġijiet u l-policies li jkunu l-istess għal kulħadd. Is-sindku tal-qala Paul Buttigieġ għal li għawdex huwa ta' kulħadd, jiġifieri huwa fl-interess ta' kulħadd li jibżalih. Saħaq li ma jiflaħx jara deċiżjonijiet ta' danni meħuda bi pressjoni minn kuntratturi kbar li huma motivati biss mill-flus u l-biznis. Ma naqas li għamil referenza għal kas tal-ħondoq. Sfortunatament kienet art expropriata u l-expropriation ma ġeddiċ għaliex ma nafx, rart reġitinitat lill-owners fil-2002. U minn dakinhar sallum inni nitlob minn dak iż-żmien kollu biex tarġa l-art tiġi espropjata. Minħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta Mark Sultana għalli peress li pajjiżna huwa żgħir popolazzjoni għolja l-ippjanar huwa essenzjali. Huwa qal il-livell tal-ippjanar f'pajjiżna qed jikrolla fejn l-entitajiet li suppost qegħdin hemm mal-ħarsien tal-ġid komuni qed isiru aktar rotob u permessibbli. Is-sindku tal-gżira Konrad Borċ Manxe għalli jinsab imħassef ferm dwar il-futur ta' pajjiżna u dwar il-futur li se nħallu lil uliedna. Pajjiż li qed jagħżel ir-rejba u l-flus qabel il-poplu tiegħu. Saħaq li kull ċittadin jinsab imħassef bid-direzzjoni li qabad pajjiżna. Kulħadd jaf l-ambjent flima stat jinsab, tajjeb it-toroq tagħna fullar ta' karozzi, tajjeb, jiġri mhux ġust spazji miftuħa lew mhux se jsolvu l-problema. Aħna rridu jsir kif tkellimt hawnhekk, pjan għal-pajjiż kollu. U jekk hemm żballji fil-local plans irdu jiġu rranġati. Estrid Vella mill-laqda fl-imkiela l-ambjent aħjar qaret li s-saħħa tagħna ta' wliedna hija medda minħabba policies żbaljati, minħabba gvern li jagħmel żwieġ infami mal-ispekulaturi li qed jimmina l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Apparti dan hija qalet li dan il-bini bla rażan spiċċa qed ikerraħ lil pajjiżna anke b'detriment għal bini storiku. Andrea Kallus, attivist tal-Moviment Graffitti, qal li pajjiżna spiċċa mmexxi minn gvern li nħataf u spiċċa fil-but tal-iżviluppaturi u negozjanti kbar li huma l-vera ħakkiema ta' pajjiżna. Andrea Kallus qal li responsabilità ħarija tal-ħerb ambjentali u l-qerda maġra ta' pajjiżna taqa fuq il-Prim Ministru għax dak li qed jiġri mhuwiex riżultat ta' traskuraġni ta' xi individwu f'xi awtorità imma ta' direzzjoni politika li dbih lil Malta għall-interessi tal-ftit.